Fil-qorti kienu ppreżentati żewġ mandati ta' sekwestru fil-konfront ta' Media.Link Communications, il-kumpanija tal-medja tal-Partit Nazzjonalista. L-ewwel mandat ressaq mill-Awtorità tal-Komunikazzjoni Maltija li qed titlob għal ħlas ta' €13,400. Din is-somma hija dwar is-servizz amministrattiv ta' Ping. Ping kienet kumpanija ta' telefonija ċellulari sussidjarja għal Media.Link Communications. Dan il-ħlas kellu jsir fl-2011. Kienet intbagħtet ittra uffiċjali lil kumpanija f'Jannar u wara li ma sar l-ebda ħlas, intbagħtet ittra oħra fi Frar. It-tieni mandat kien ippreżentat mill-Integrated Electronics li qegħdin jitolbu li jkunu mħallsa is-somma ta' €376 għal xi tagħmir li jinxtara. Fittra li reġistratur tal-qorti l-APS Bank qal li friża l-assi tal-Media.Link, madankollu l-ammont mhux suffiċjenti biex ikopri l-ispejjeż involuti.